Fondazzjoni Satar fih dan il-Malta Union of Teachers l-MUT ħabbret it-tnedija ta' pubblikazzjoni ġdida bit-titlu l-ktib tal-etikett u l-manjeri tajba. Dan il-ktib għatfall u inspirat mill-ħtieġa li l-etikett u l-manjeri tajba jiġu diskussi u malma fl-iskejjel. Il-pubblikazzjoni ġiet mejjuna mill-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb. Il-Ministru tal-Edukazzjoni Clifton Green pparteċipa fit-tnedija li saret fl-iskola St. Joseph Mater Boni Consigliera ħal-ġdid u kellu diskussjoni ma' l-istudenti li staqsew xi mistoqsijiet u qraw siltiet mill-ktieb. Huwa faħħar ukoll il-pubblikazzjoni ġdida ta' Fondazzjoni Satar. Nifhmu wkoll li t-tfal mhumiex biss il-futur ta' dan il-pajjiż imma parti importanti ħafna mill-preżent. U allura llum tajnihom aktar għodda sabiex ikunu jistgħu jilħqu dak li huwa l-iżvilupp sieħ tagħhom u fuq kollox sabiex ikunu suċċess fil-ħajja tagħhom. Il-President tal-MUT u l-fundatur tal-Fondazzjoni Satar Marco Bonnici spjega l-prinċipji li sawru l-pubblikazzjoni ġdida u spjega kif din tista' tintuża fl-iskejjel. Huwa qal li l-ktieb se jitqassam b'xejn lill-istudenti tas-sitt sena fl-iskejjel kollha ta' Malta u Għawdex. L-ktieb l-iskop tiegħu huwa li t-tfal u żgħażagħ ikun jistgħu jibdew jitkellmu fuq dawn il-manjeri tajba u kemm jista' jkun jipprattikawhom kemm fl-iskola, kemm barra mill-iskola u anke fid-djar.